Skont dik magħrufa bħala l-Forbes Rich List dwar Malta għall-2019, l-akbar 4 sinjuri f'Malta huma kollha barranin u li fl-2016 xtraw il-passaport Malti fl-iskema ta' beħ tal-passaporti li l-Gvern ta' Muscat nieda fl-2014. Il-gazzetta Il-Mument irrapportat li Forbes tikkwantifika l-ġid ta' dawn il-persuni bħala li jaqbżu is-7 biljun dollaru Amerikan. Li hemm komuni fost dawn l-4 u li fl-aħħar snin kienu kollha fl-aħbarijiet dwar akkużi u allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus jew li huma ħbieb tal-President Russu Vladimir Putin. L-ewwel fil-lista u Liu Zhongtian li ġidu u stmat li hu ta' 2.8 biljun dollaru Amerikan u li għandu dritt tal-vot f'Malta. U jmexxi waħda mill-akbar kumpaniji tal-alluminju fid-dinja u ftit ta' xurilu kien akkużat f'qorti Amerikana b'kumplott għal ħasil tal-flus fost l-oħrajn. It-tieni fil-lista u Christopher Chandler minn New Zealand li ġidu u stmat 1.7 biljun dollaru Amerikan. U s-sit ta' kumpanija tal-investiment ibbażata f'Dubai u f'Mejju tas-sena li għaddiet kien akkużat fil-Parlament Ingliż li kellu rabtiet mas servizz sigriet Russu u implikat f'każi ta' ħasil tal-flus. Barra minn hekk u xtara l-passaport Malti bi flus li kienu ddepożitati fil-Bank Pilatus. It-tielet fil-lista u r-Russu Arkady Volodz bġid li stmat 1.3 biljun dollaru Amerikan u involut fil-qasam ta' teknoloġija u konsidrat bħala ħabib tal-Kremlin u ta' Putin. Meta fl-2016 kien xtara l-passaport Malti fil-medja internazzjonali saru għatta mistoqsijiet dwar seta' u kienu raġunijiet veri li sinjurun ta' din il-kwalità jixtri passaport ta' pajjiż żgħir għalih għal martu atlet uliedu u għal ġenituri tiegħu. U Boris Mintz ukoll ħabib ta' tmexxija Russa u bġid li jilħaq il-1.3 biljun dollaru Amerikan. Iżda dan l-aħħar u ġie fl-inkwiet mal-awtoritajiet finanzjarji tal-pajjiż kif l-imperu tiegħu li kien jinkludi xi banek kummerċjali beda jfalli u ħarab lejn l-Ingilterra appena kellu fideh il-passaport Malti. L-iskema tal-beħ tal-passaporti ilha taħt il-lenti ta' organizzazzjonijiet u għaqdiet internazzjonali fosthom il-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Ewropa u Transparency International. Dawn u ħafna oħrajn ippubblikaw rapporti sħaħ dwar il-perikli u r-riski li qed toħloq din l-iskema tal-Gvern ta' Muscat għad-dannu tal-fama li pajjiżna dejjem fis-snin li għaddew.